L-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista l-Avukat Pawlu Borċ Olivier, esponent ewlieni tar-Repubblika, fetaħ proċeduri l-qorti kontra l-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri u l-Brigadir tal-Forzi Armati ta' Malta Ġefri Kurmi. Fi protest ġudizzjarju li l-moħ wara jħemm esponenti mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, il-mentaw li pajjiżna mhux idaħħal immigranti. L-eks segretarju ġenerali nazzjonalista allega ksur ta' drittijiet tal-bniedem. Dan huwa tentattiv ieħor ta' attakk fuq ħidmet il-Forzi Armati ta' Malta. F'April li għadda Pawlu Borċ Olivier flimkien mal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzoppardi preżentaw kwerela kontra s-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Prim Ministru l-Brigadir. Bis-soldati tal-Armata spiċċaw taħt investigazzjoni u qed jiġu akkużati biqtil tal-immigranti. Akkuża li ġorma ħapina ta' omor il-ħabs. Bħalissa għaddejja inkjesta maġisterjali fuq dawn l-akkużi. Jien wara li għamlu din l-allegazzjoni, l-Aqda Repubblika preżentat informazzjoni ġdida li kitbet l-akkużi li ġew preżentati fil-kwerela li fetaħ Jason Azzoppardi u Pawlu Borċ Olivier. L-evidenza preżentata turi l-allegat sabotaġġ ta' dajsa tal-immigranti ma kienx xejn għaj proċedura normali li ssir dejjem biex jissalvaw in-nies bejn sema u ilma. F'dan l-attakk fuq il-Forzi Armati ta' Malta, il-kap nazzjonalista Adrian Delija ħareġ jiddefendi lil Jason Azzoppardi u l-Aqda tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, l-Aqda Repubblika. Saħansitra, Delija rrepeta l-akkużi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.